u Ricardo Calisto, Correa Duarte. Hawnhekk qed innaraw ukoll il-formazzjoni ta' St. Andrews illi fija qed innaraw il-Matthew Callea Cremona Bellasti, Nehemia Perry, Adrian. Mijiet viċin xiexin ukoll bħala postijiet f'Malta u nawguraw li jkollna logħba eċitanti u naħseb li naraw il-gowls ukoll kulħadd jew pjaċi. Nawgura li jkollna eċitanti u naħseb li naraw il-gowls ukoll kulħadd jew pjaċi. Nawgura li jkollna mbagħad għandna Davis, Gomez u Aidan Frigier bin-numru 19 87 wara l-pont. Kif illum din nassistu għal din il-partita f'temp imsaħħab, temperatura ta' 21 grad Celsius, rriħi l ukoll qed jonfu, jinstaman kif l-isfont. Sabiex ikun Joseph Farrugia issa fil-pussess tal-ball. Parti minn hekk referi li jikkomunika tajjeb ħafna mal-plejers għalmenu f'dawn il-jom anke free kick joħloqlok il-periklu u din id-darba kien żvinturat li laqat minn duda. Prova l-pussess tal-ball lum Miranda, battano Azjan idur isib lil Joseph Farrugia. Prova jgħaddi hemmhekk. Ix-xutt ballu mal-lasta! Ċans tajja pal Miranda Gomez illi jiftaħ l-iskora għal St. Andrews u verament zventurati f'din ċirkosta. Ferm tajba, ix-xut finali jemmek ta' Mizael Miranda Gomez. Ballun li spiċċa mal wieqfa u jkun għal darbosa. Ejti friġiri jaħbat propju ma' Pit fil-possess tal-ballun, jibqa. Safra. Karta safra, l-ewwel karta safra tal-partita illi jaqlaħħa Frank Tem. Komple ġewena. U kont qed ngħidilkom dominanza li tidher ftit iżjed minnaħa ta' St. Andrews hawnhekk, John Buttigieg xejn huwa kuntent anke kif kont qed tgħid inti Robert qabel. L-iktar plejer ta' esperjenza. L-iktar player veteran fost tagħhom ilbieraħ kontra darxin żgur li ħadu kuraġġ u St. Andrews ċħed kost fil-baxx. Jidher li hawnhekk ser ikollna l-ewwel sostituzzjoni għat-tim ta' Sliema Wanderers fil-fatt li se jkun il-plejer bin-numru li terwa. Sliema din jibqgħu fosthom jisibgħu. U tintemm azzjoni ta' Sliema b'St. Andrews permezz ta' Martin Davis. Sedd il-ballun fejn isib lil Miranda Gomez. Naraw l-ewwel azzjoni tipika tiegħu da' dan il-plejer Temil fejn għandu logħba kwieta llum. Numru 17 li jidher li m'għandux esperjenza. Issa ġi Aiden iżjed punta prinċipali, Walker mar fuq l-għaxa l-lugija u da il-plejer ġdid li jimdaħal fil-naħal l-eminija l-lum numru 2. Sostru matul propju l-istaġuni li għad dawtur sista ta' żewġ gowls f'dan il-BOV Premier. Green Ryan Spiteri sejħar il-pitch b'numru 13 għat-tim ta' Sliema Wanderers Queros. Queros illi fil-bidu kellu logħba tajba però mbagħad isu. Kienieċ logħba daqshekk partikolari għalih, kellu bidu tajjeb ta' corner tajbin, laqat il-lasta minn corner. Kif naraw din l-azzjoni perikoluża ta' St. Andrews u għal ftit ma kinux se jnaqsu l-marġi tal-iskola. Il-possess San Trajan Spiteri. Imbagħad ikun Marcus Grima. Marcus Grima jsib lil Nehemiah Jim Sey. Ċati, jizet il-possess tal-ballun naħat ta' Sliema, un bat bdew forsi il-luxol fl-axħar momenti fl-axħar. Thank you.
Rumido.